Għalfej il-bnedmin jew ċittadin għandu jinteressaħ mill-qagħda tal-ambjent? Għax l-ambjent jaffettwa il-well-being tagħna. ċfaħna bħala pajjiż ħafna drabi fil-politika u fl-elezzjonijiet dejjem nitkellmu fuq standard of living. Ġifieri int għandek income, għandek xogħol, kemm tista' tixtri u tonfoq, dak huwa standard of living. Issa qed nibdew nitkellmu fuq kwalità tal-ħajja. U dik tinvolvi l-ambjent, il-well-being, il-mental state tal-bniedem, l-arja li għandna postijiet fej u wieħed jista' jmur għal ħin ta' mistrieħ, mal-familja, lat soċjali, dik hija l-kwalità tal-ħajja. Sa dik hija mibnija madwar l-ambjent. Jekk int għandek ambjent b'saħħtu, għandek poplu li huwa b'saħħtu wkoll. Issa fil-każ tagħna l-ambjent dejjem kien ingħata baqa' fuq il-back burner għax dejjem iffukajna fuq l-ekonomija. Mentri fil-verità inti ekonomija u ambjent suppost għandhom imorru hand in hand. Imma aħna tipo ma sarx hekk. Ġifieri aġevolajna żvilupp, ħafna drabi żvilupp bla pjan, ma kienx hemm pjan holistiku, u l-ambjent dejjem ingħata il-ġenb. Spazji li huma naturali fil-pajjiż, ġifieri għas kampanja, ġifieri art maħdum mill-bdiewa, art li baqa' naturali kif dejjem kien. Dak qegħdin xi 10% jidhirli. U ħafna minnu huwa xari.